F'attività organizzata f'Bormla mill-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Clint Tsopardi Flores, il-Prim Ministru Roberta Bela enfasizza bil-qawwa fuq il-messaġġ kontinwu ta' Clint favur il-paċi. Messaġġ li jirrifletti l-ideali fil-viżjoni tal-Partit Laburista ta' paċi fil-Mediterran, fl-Ewropa u madwar id-dinja kollha. Nafu x'inhuma l-konsegwenzi ta' dawk li jippromovu l-armamenti, għalhekk l-għajta tagħna għandha tkun b'saħħitha favur il-paċi, l-istabilità u l-benesseri tal-popli, tanna l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ddeskriva lil Clint bħala negozjatur b'saħħtu li jaf kif jaħdmu l-istituzzjonijiet Ewropej u li f'kull kariga li kellu dejjem ħadem bis-saħħa biex l-interessi ta' pajjiżu jinbuttom il-qudiem. Matul din l-attività, diversi personalitajiet tkellmu dwar il-valuri li ġor Clint Tsopardi Flores bħala kandidat importanti għal din l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Is-Segretarja Parlamentari Alison Zarafa-Civelli enfasizzat li fl-Ewropa għandna bżonn nies li jiddefendu l-interessi ta' Malta u l-Maltin. U kandidati bħal Clint se jsaħħu lil Malta u l-Gvern biex dan jkompli jindokra lil poplu Malti wawċi. Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield ħeġġeġ li żgħażagħ biex ma jaqtawx qalbhom u ddeskriva lil Clint bħala eżempju ta' persuna li avvanzat fil-karriera u set jidħol għal sfida importanti oħra. Id-deputat Chris Agius semma l-kapaċitajiet u l-esperjenzi ta' Flores li jgħinu jirrappreżenta lil pajjiżna b'mod effettiv billi hu prodott tal-klassi tal-ħaddiema u tas-soċjaliżmu. Il-Ministru Byron Camilleri ddeskriva lil Clint Tsopardi Flores bħala persuna affidabbli, dejjem lest biex jagħti parir siwja u suġġerimenti tanġibbli għal ġid tal-pajjiż. B'referenza għall-isfidi li qed taffaċċja l-Ewropa u l-attakki li qed jiġu minħabba l-aċċ għall poter tal-Partit Nazzjonalista li ostakola l-ħidma tal-Gvern Laburista, Clint enfasizza l-importanza li l-elettorat jivvota l-kandidati kollha tal-Partit Laburista nhar it-8 ta' Ġunju li ġej. Saħaq kif il-vot u l-akbar arma biex nagħtu risposta lil dawk li ma jridux jaraw lil pajjiżna javvanza fl-affarijiet kollha ta' ġid li wettaq Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Clint Tsopardi Flores temm jgħid li l-Partit Laburista u l-uniku tagħmal dan il-pajjiż biex jibqa' jmexxi l qudiem in-narrattiva tan-newtralità, tal-paċi u tal-progress ekonomiku. Kellu jkun il-Gvern Laburista propjament wieħed minna il-Perit Dominkumentov li ġabhom postom bin-negozjati u tagħna tagħmal dal-pajjiż u ħanibqgħu immexxu l-qudiem in-narrattiva tiegħek tan-newtralità u tal-paċi u tal-progress ekonomiku.